Is-sitwazzjoni familjari tagħna tista' ssejħilha kollox barra perfetta. It-tarbija li tant stennejna waslet fl-aktar kundizzjonijiet mhux mistennija. Fl-ewwel stadju ta' tqala, il-missier isir jaf li t-tarbija mhijiex bioloġikament tiegħu. Fl-aħħar jiem qabel il-ħlas ikollna nagħmlu vjaġġ skabbruż ta' ħafna kilometri. F'dawk il-mumenti supposta ferħ kbir li fihom l-omm waslet biex tilgħet, nispiċċaw imkeċċija minn niesna stess. Ma nsibux post suret in-nies li far tal-annimali fejn it-tarbija żgħiża tagħna tara d-dawl. L-ewwel żjara bir-rigali lit-tarbija l-ġdida tkun minn ftit rajja li ma jrid ħadd affari magħhom. U l-lista ma taqafx hawn. It-tarbija kienet għadha ħalli pomma fis-sniena meta nsiru nafu li s-sultan tal-Ludija qed ifittex lit-tarbija tagħna biex joqtolha. Ikollna naħarbu f'nofs ta' lejl lejn art barranija fejn la nafu l-post, la n-nies u lanqas il-lingwa. Maħruba u bla xogħol, manki twemmen kif il-verb ta' Alla dak li ħalaq kollox u id-dinja tiegħu ġie f'daru u niesu ma laqgħuhx. Spiċċa barrani f'daru stess. Hekk kellha tkun ħajtu kollha. Hekk għadha sal-lum taħt ħafna suriet oħra. Imma f'dan il-faqar kollu aħna lqajna dan l-iben tal-kbir Alla. U għalkemm qatt ma stajna ngħidu li huwa kollox tagħna, li dan il-barrani li daħal fid-dinja tagħna tajnieh familja li tħobbu.